il-ġimgħa. 6 ta' Jannar, Malta selmet lill-eks segretarju parlamentari u eks-deputat laburista Silvio Parnis. Kien it-3 filgħodu meta tħabbret il-mewt tal-eks xandar, sindku, segretarju parlamentari u deputat laburista fl-età ta' 57 sena. Qabel ingħatat l-aħħar tislima lil Silvio Parnis f'Raħal Ġdid, il-kortejo għadda minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Hemmhekk kien hemm l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista flimkien mal-Eżekuttiv u l-ferat tal-Partit. Kif il-kortejo wasal quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista Chris Fearn poġġa kuruna tal-fjuri fuq it-tebut. Fit-8:30 ta' filgħodu l-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid kienet imtlitza ruħomma. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mexxija l-Arċisqof Emeritu ta' Tirana, il-Monsinjur George Frendo, flimkien mal-Kanonku Joe Mizzi. Kien il-Kanonku Mizzi li għamel l-omelija li fih deskriva lil Silvio bħala raġel tan-nies u bniedem umli. Irrimarka li l-Vanġelu li nqara kien joqgħod eżatt għal Silvio għaliex min jaf kemm in-nies ibbenefikaw mill-ġenerożità sabiħa tiegħu. Il-Silvio naraħu kol jena il-bniedem viċin in-nies. Kieku ma kienx viċin in-nies, maħniġ daqshekk ġed il-Knisja l-kbira l-Bażilika ta' Raħal Ġdid. Għax kien dejjem qrib il-poplu, dejjem qrib tiegħek, dejjem miegħek. Viċin in-nies. U biex tkun viċin in-nies tkun ikollok qalb li tħobb. U dan kien Silvio kellu qalb kbira, qalb miftuħa li tħobb. Huwa kompla jgħid li għal Silvio l-politika kienet passjoni u jiftakru jgħid li hu daħal fil-politika biex jaqdi u mhux biex jinqeda. Il-politika jħobb jgħid missjoni għalih. Jgħid il-missjoni ġifieri il-vokazzjoni tiegħu, is-sejħa tiegħu, l-impenn tiegħu illi ħassu li jagħmel din jisbaħ, li jagħmel din aħjar. Illi bin-nitfa' kontribut tiegħu seta' jagħmel din aħjar. Mhix ta' aspirazzjoni lejn għal din illi is-sem ta' kull wieħed waħda minna hawnhekk żgur li jagħmel din jisbaħ aħjar. Mela allura kemm tħeġġiġna din biex aħna wkoll kull wieħed minna jimpenja ruħu qiegħed fejn qiegħed fil-familja fuq il-post tax-xogħol biex nagħmlu dinja isbaħ, dinja aħjar. Preżenti kien hemm l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien ma' Martu Lidja, Mart il-President ta' Malta Mirjam Vella, membri tal-Kabinett tal-Ministri, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra u l-eks mexxija tal-Partit Laburista, Alfred Sant u Joseph Muscat. Fit-tmiem il-funeral waqt li t-tebut kien qed jinġar il-barra mill-Bażilika, ħafna nies minn ġol Bażilika ksew it-tebut bi fjuri kuluriti, fil-waqt li kellhom kliem u ġesti ta' sabar għal Martu Dorjen, ibnu Jacob u qraba oħra tiegħu. Jina dejjem ngħid li l-politika qed hemmhekk biex isservi, mhux biex tkun servut, biex isservi lin-nies, tisma' lin-nies, tipprova tgħinhom lin-nies. Issa ġieli momenti ma tistax tgħinhom, però tipprova tagħmel minn kollox biex tgħinhom.